في البيض تاشر لفيلن سارة مدور الدنيا يفكروا لازيس تاħħom li ħallew din l-art il-Knisja tiċċelebra l-Festa tal-Qaddisin kollha. Din il-Festa tiġi ċċelebrata fl-ewwel ta' Novembru fil-Knejjes tal-Punent u fl-ewwel ħadta wara l-Pentekoste fil-Knejjes tal-Vant. It-tlieta fil-għaxija l-Arċisqof Charles Scicluna ċċelebra quddiesa fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Quddiesa li matulha żewġ seminaristi rċivew il-Ministeru tal-Akkolitat. L-Akkolitati huma persuni li jgħinu l-saċerdoti waqt iċ-ċerimoni partikolarment waqt il-qudisa. Għalhekk, is-seminaristi issa se jkunu jistgħu jgħinu direttament fit-tħejjija għaċ-ċelebrazzjoni ewkaristika. Intant, l-erba l-Knisja Kattolika tfakkar is-solennità tal-irwieħ kollha b'ħafna jkunu dawk li jżuru l-oqbra ta' qrabadhom fiċ-ċimiteri jitolbu għarruhom fil-waqt li jħallu xi bukket fjuri u xi xema tnemnem.